Fil-jiem li għaddew il-Gvern ħabbar li ser ikollu jwaqqa l-kċina ta' San Vincenzo jirranġa minħabba l-istat diżastruż li tinsab fiha, stat li akkumula matul is-snin. Għalkemm il-Partit Nazzjonalista allega li l-Gvern ħalla l-kċina ta' residenza fi stat ta' żdingar apposta biex ikun jista' jgħaddiha lil privat, ħaddiema li qattaw sigħat twal f'din il-kċina konfermaw li dan l-istat huwa riżultat ta' snin twal ta' traskuraġni. Jien hawnhekk sentejn hekk nuha faċċina. Ifhem jiena mid-dawn l-aħħar jisu 4 snin. Dejjem tigrava. Ilha għaddejja tul ta' żmien. Jiena jnieda l-aħħar 10 snin. Il-ħaddiema lmentaw dwar ħafna affarijiet iżda l-aktar li spikka kien il-madum maqluhom kisser. Il-madum maqluh mill-artu fejn titfa' saqajk, bl-ilma li kien hemm jiġri ma' saqajn. Bħala madum, bħala makkinarju qed tifhem li tuża u hekk. Biex jaqalek id-rotta ta' troli taqalek ġa l-ħufra, u jaqalek li tkun sejr is-servi, basta tsilma. U tajta pex, un badik għalek ġessajjar. L-affarijiet bħala madum affarijiet kollox eċetera. L-aħbar li din il-kċina ser terġa' tinbena kienet aħbar ferm pożittiva għal dawn il-ħaddiema li qalulna li ser isservi ta' għajnuna kbira kemm għalihom kif ukoll għar-residenti. Bħala kċina li ħadd itwaqqaw hekk naħseb ħoġġa tajba ħafna. Il-ħaddiem jaħdem tajjeb iktar, prodotti joħroġ aħjar li titwaqqaw terġa' tinbena minn ġdid hija aħbar tajba fis-sens jiġifieri għandha bżonn jiġifieri u li anke bħala residenti jiġifieri bħala li għandhom bżonn jiġifieri li jkollhom kċina tajba kif suppost, tifhem jiġifieri anke aħna tieħu pjaċir taħdem ġo kċina nadifa. Lienna tajna żgur għax kun nistgħu nagħdu broda ta' aħjar, dejjem tajna l-aħjar l-istajna, ta' kollha tajba. U permess ta' kċina aħjar nistgħu l-pazjent ngħinu iktar u l-affarijiet kollha materjali kollha.